Nuqqas ta' konsultazzjoni ma' residenti saret petizzjoni iżda l-awtoritajiet ma stmawniex. Dawn kienu uħut mill-kummenti li għaddew ma' Net News ir-residenti ta' Triq San Leonardo f'Ħażabbar, presidenti urtati fil-waqt li jinsabu dispjaċuti għal mod kif l-awtoritajiet ma semawx il-karba tagħhom. Tkellimna ma' Reni Zarafa, resident tal-istess triq, fej spjeganna kif fid-daqqa u l-ħin sabu li qiegħed isir xogħol ta' bankina qudiemhom. 50 sena fil-paċi hawnhekk, konna din ferħanin, kulħadd għandna fejn nipparkjaw, mingħajr ma kunsaltaw in-neighbors u meta sirna nafu l-ħaqna minna petition u batnija lil kulħadd l-awtoritajiet kollha. Daw qabdu jiġu l-kontratturi hawnhekk jiddiħqu bina u wara kif kisru triq. Ġabuha iġviri ħarġu l-barra, dawn aħna tnafżaw minn qabel li din hija triq prone għall-accident. Meta niġu biex niddiskutu magħhom jgħaddu żmien bina. Għaliex dal-power kollu? Fej ħajaslu b'dal-power. Hawnhekk jekk tiġi tara triq ilha sentej imkisra ta' it-triq kollha mkisra. Jiġifieri sentej hawnhekk jisek laqas nafx tiddiskrivija, triq flok li ranġaw it-triq daw qabdu bil-power enormi qabdu fintaw bankina jekk taraha, jiġifieri tal-biża'. Renija Zoppardi għalenna kif ma saret l-ebda konsultazzjoni biex tal-anqas jifmu l-residenti. Aħna tlabna biex dik il-bankina ma ssirx. Diki. Dil-limentana huwa dak, aħna il-bankina ma xtaqnijiex u ma rridux issir. Din hija triq li hija l-lum arterja prinċipali tal-linja jgħaddu both ways. Trakkijiet anka minn taħal barkat jiġu hawnhekk bil-human excrement hawn jibqgħu sejrin beħ ma nafx fejn. Tifhem? U trakkijiet għaddejn il-kun kollu. Il-koppja Patrick u Romina ġus għalumana li triq ila maqluha sentejn u l-bankina ta' qudiemhom saret kemm il-darba bix-xogħol ma jsirx bil-galbu. Ma konsultawnix qabel, ġew wara li saret ġew jorina l-pjanta. Suppost in-neighbors ikunu konsultati qabel biex tara taqbilx ma tistax taqbel ma tal-proġett. Għax xejn ta' periklu, laqas isku niftħu l-bieba biex nistartew immorru għax trakkijiet bassi il-ħin kollu għaddejjin hawnhekk. Jirranġaw jerġi' għalaw, issa l-bankini. Reġgħu għamlu l-bankina ġew kisru winna. Dik kienet ġdida l-bankina, reġgħu għamlu winna. U għamlu winna vera ħażina, baxxa mal-art. Joe Buttigieg qal li bin-nuqqas tal-awtoritajiet sa anki ħolqu problemi ta' dranaġġ. Il-problema li għandi jiena fuq il-kaxxa. Katu stadilla ma tafaħġa l-kaxxa l-ewwel problema dik, tifhem, veru ħajranġawha ma dik kontra liġi għada. Fil-waqt li Francis De Manuele qalet ma' Net News bil-problemi li anke qed isibu dawk li għandhom il-garaxxijiet f'din l-istess triq. Aħna qegħdin kif qegħdin ukoll problemi jekk ikun hemm il-karozzi parkjatijiem. Aħseb wara issa bil-bankina ħarġet il-barra hekk ikun hemm il-karozzi parkjatijiem. Ma jinsawx naħorġu. James Aronellu, Net News.